Waqt l-indirizz tagħha fl-ewwel sessjoni tal-laqgħa għolja tal-Arajolos fi Plovdiv fil-Bulgarija, il-President Mary Louise Colejro Preca saħqet fuq il-valuri tal-inklużjoni, is-solidarjetà u l-parteċipazzjoni attiva miċ-ċittadini Ewropej, valuri li qalet għandhom ikunu riflessi fil-politika tal-Unjoni Ewropea u li bil-fatti assiguraw serħan tal-moħħ, stabbiltà, inklużjoni u l-ġid tal-popli kollha. It-teddida tat-terrorizmu u l-kriżi tal-immigrazzjoni nataw importanza mit-12 kap ta' Stat Ewropew fl-ewwel sessjoni tal-laqgħa tal-Grupp Arajolos. Il-President tar-Repubblika Taljana Sergio Mattarella qal li l-politika tal-ażil għandha tiġi definita mill-ġdid u li jeħtieġ validazzjoni komplessa dwar kif jiġu rilokati r-refuġjati. Il-President ta' Malta qalet li t-teddida tat-terrorizmu u l-fenomenu tal-immigrazzjoni kkawżaw qasma bejn in-nazzjonijiet Ewropej u li l-mod li bih l-Unjoni Ewropea qed taffaċċja dawn l-isfidi umanitarji ċertament ma jirriflettix il-valuri fundamentali tal-Unjoni mibnija fuq l-għada u s-solidarjetà. Il-mexxejja jirrikonoxxu li l-popli tagħhom ma jħossuhomx sikuri f'dawn il-momenti ta' kriżi u għaldaqstant jistgħu jibdew jitilfu l-fiduċja fl-Unjoni Ewropea. Il-President Mary Louise Colejro Preca qalet li biex tiżdied il-fiduċja tal-popli fl-Unjoni Ewropea, iċ-ċittadini jridu jħossuhom viċin tal-istituzzjonijiet u tal-politiċi, jridu jħossu sens ta' inklusività u li għandhom kontroll fuq il-futur tagħhom. Għaldaqstant qalet iċ-ċittadini Ewropej għandhom jingħataw id-drittijiet biex ikunu aktar parteċipi u dan jista' jseħħ meta l-Unjoni Ewropea tirriforma l-politika tagħha għal waħda aktar solidari, inklusiva u effettiva, b'viżjoni ambizzjuża biżżejjed biex tilqa' l-isfidi kurrenti u tal-ġejjieni. L-impenji tal-President Mary Louise Colejro Preca fil-Bulgarija mistennija jissoktaw għada din id-darba fil-kapitali Sofija. Hemmhekk mistenni jintlaħaq il-qofol bit-12 kap ta' stat jindirizzaw konferenza li matula l-President mistennija tħabbar aħbar esklusiva. Rachel Baldacchino għal Television Malta minn Plovdiv fil-Bulgarija.